F'seduta parlamentari dedikata lil Għawdex, bosta rappreżentanti t-entitajiet mhux governattivi Għawċin tkellmu b'mod miftuħ dwar is-sitwazzjoni ekonomika u soċjali fil-Gżira ta' Tliet Għoljiet. Bosta rappreżentanti għarfu l-ħidma li qed issir biex tkompli titjib l-aċċessibilità tal-Gżira, flimkien mal-investiment bla preċedent fit-toroq b'nefqa ta' 10 miljun euro u fuq kollox l-investiment kapitali li qed isir, fosthom fl-Iskola Medika ta' Barts. Il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex, Paul Xikluna, tkellem dwar il-ħtieġa ta' oqsma ekonomiċi ġodda u sostna li l-Iskola Medika ta' Barts hija eżempju ħaj ta' kif Għawdex tpoġġa fuq il-mappa dinjija. Eżempju ħaj u awtentiku huwa l-Iskola Medika ta' Barts li l-bini ġdid tagħha feta f'dan l-aħħar jiem. Din in-niċċa medika li poġġiet lil Għawdex fuq il-mappa mondjali tal-mediċina. Żgur li fil-futur qarib se tikkontribwixxi mhux biss fuq il-livell mediku iżda anke f'dak turistiku. Il-President tal-Grupp tal-Istudenti Għawċin il-GUG, Rini Formosa, laqet id-deċiżjoni tal-Gvern li s-sussidju lill-istudenti bda jingħata kull xahar flok kull 3 xhur. Riċentament dan is-sussidju beda jingħata kull xahar minn flok kull 3 xhur sabiex jiffaċilita iktar l-maniġġjar tal-ispejjeż tagħna l-istudenti. Minħatja u il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Għawdex, Joseph Borg, laqat tħul tar-raba vapur fil-flotta tal-Gozo Channel u appella biex bla telf ta' żmien jibda l-proġett tal-mina fil-flegu bejn Malta u Għawdex. Kollox il-Kamra tan-Negozju għal Għawdex temmen li jekk irridu nsaħħu effettivament l-attrattiva tal-Gżira tagħna biex isseħħ l-investiment mixtieq fija, irridu nweqqgħu darba għal dejjem l-ostakoli li jpoġġu l-Gżiritna fi żvantaġġ. U l-mod aħħari li beħ jinelbu d-diffikultajiet prinċipali huwa li minn issa u bla dewmien jingħata bidu għal proġett tal-mina minn taħt il-baħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.